U ktar ma bdejt nikber, ktar bdejt nara l-istorja t-repeti l-istorja t anka elezzjoni wara oħra, nebda najt zattament eżattament semmur nivvota namel. Fimt, għanna dir-retorika tal-vot tijak importanti, ecc. Dal-axar, et nitħol f'dil-fazi, ħabib tijaj fuq il-xol dajm jgħajd li let mux t-vot dajm obbliku morali, tijaj d-dmir, lejn il-soċieta, U r l Ettefem? tipo tibda tajt OK, jek ma jkun hemm A jkun hemm B probabbli ħajamel bħal A. Ettefem? Daw l-argumenti li anka jippreżentaw it-teenagers ta' l-adolescenti tagħna ġifieri li tajnihom by the way il-vot ta' 16 imma ma preparajniehom xej x'għandhom jagħmlu bih. Dik huwa nkwit kbir tiegħi personali. Tifhem? fuq żewġ affarijiet, ħanħu t tat-tieni waħda. Pero ma tasibx li il-vot li, li ma tivvutax, hija e, fiha nfisa vot, vot tas fiduċa, fejn qed li lill-klassi politika nismani ħadd e, Iva, jienek ekk nishtiq nemmen, imma mbagħad il-counter argument ikun illi li hekk qed ħallil ħadd minn flokok. u dik iġġibni fdilem ma' nibda ngħix ta' nagħmel. Le, al, em, em, konvint mill-li mm. l assolutament. Ma nafx sen għamer fil-lezzjoni, per eżempju. Hafna, ħafna, speċa xwiet id-dewaħti, għandek l-elementa l-pratiċita, kifettajt inti, muxa mm -hmm. Ispeċ e, ta' anka jek forsi mintix persważ daqsek mit-tali, me, e, mux ħahjar imma għalilu, mm -hmm. e, biex timmi t-għal possibilta li kunem xaħat li ta' li jett l affarijiet li, li, li ma' U dikija, dak' huwa argument argument li għandu e, ċertu mirti pero un batem koll l-argumenta isma' għanna kultura politika li jett dejjem toħroċ, jett dejjem fl-ħar mill-ħar li t tal minn ġo u ma dawn il-tendenzi li naslu għal dawn l-affariet li huma xejn pjaċeboli. U għallura, kif u jħet jistajajt li jek jiena ma nevvotax, għet najt li jiena l-kultura kolla kemmi ma, ma, nsibx rezonanza maħħa. Iva u jaħasra u dak u għattarf, ejja morru fit-tarf li ejja najdu il-biddu xandu jkun, l-eru xandu jkun, u dis-sax naħseb jien tajjeb, jina nemmen l-edukazzjoni politika għanda tibda fl-iskajjel u kem tista tinżel l-isfel aħjar, mm -hmm. primarja, sekundarja, emmek għanna nibda n-edukaw. Għattifem, ovvijament, em, <laughs> em problemi enormi fis sistema e kif jisiru l-affarijiet, E, per l-fat li l-politiċi mandomx e, paga tajba li għet jimmira li għa, ja, għet mm -hmm. biex n politiku. Meta t-mur fil-primarja, ma t-anċ s-sessi minn jien nix insir politiku għal fis sekundarja so. il-paga e, kiku tkun sura ta' nis, forsi nis li għu ma sura għal politika. Għattifem, imma dik li tit għal-politika u tit tara kif għan għamil ħabib ma dak u ma li biex un-bat naħtsef fi bat jahzbu fi eccetera, Il-sistema la' jja diġa msewsa. Għattifem, ma' meċ minn fejtib da. t-ta' fuq l-idea li naħlmu it il-politika, għax biex għajja xaħġa mux ċara ta' kif u jistajamela. Eh, Perswas li tfal għanna eh, bżon namlu impen iktar b'saħħtu biex ikunu kritiċi biex din il-kapacita taħsib ta, ta kritiċi. Diki għal-politika, John, tipo l-idejat, le li n-konfrontaw l-idejat fl-imkien, n dibattu u jien nirbaħ l l-idejat tijaj nikonvinċi iktar li jgħal aħjar għal-pajis minn tijak. Diki għal-politika l-esta. U t-tifem? Ġivri kikun għabdu dil-politika tal-idejat għan imma mux ta' tijak ħazin kollu, tijak dejjem tajjeb, għax tana tal-partit tana kollu tajjeb, tkun ma tajdun to ħazin, diġa b'xej. Għalek kħet najdlek li nedukaw it tfall it-fall jispicċaw jirrepetu bħal pappagalli u bħal kif kien jgħajt ġwan mamu li jgħamlu l-zbalji tal-kbar. Għattifem, ġivri ximkien irridu nibdew. Għallu, issa tinqata. Kif naraw, Jalla, ma jalla mux jatt naraw l-ekow ċember ta' biss. Jalla, il-numri juru li il katina jattin tinqata Jalla. Pero, mux neċessarjament ħajkolna il-rezultat il-niċtiju. L-umenu mux żmien prezenti. Ġvili, mela, inti meta tħares li l-ħar elezzjoni kellek voter turnout vera bax, meta ta' kontra trassa mal l-voter turnout mi 66 kon l-axar li votajna da' bax, kif 66 il-voter ta' da' U ħafna minn dawk il-probabilta' għal-kem il-Komissjoni Elettorali bat nilla xie uxuni e u għal ma' etna dik il-konklużjoni għal-fej. għaxun bat meta ta' ta' s sondagġi tal-Malta Today u da' da' sondagġi xentifi kolla li siru, il-bicċa tal- birat li mux jivvutaw u ma' il-kohort demografika sa'żwa u e, b speċjali iktar mm. Voldiri, ma jkollhom edukazzjoni in qasat jivvutaw. Sewwa. Vol diri, madhom xi li jappartjenu għal partit. Tridi żgur ma xi ħossu, daw mhux qed jivvutaw, mhux qed jgħidu li qed nivvota għal partit jiena, dak obbligu tiegħi u mill dik ma jħossuwiex, mhux mm -hmm. bħal ma kienu jħossu l-ġenituri tagħna. Hija ħaġa tajba. Però mbagħad il-periklu huwa li jitlu jitilfu uh, kolom dizinteress totali fil-politika. U naħseb li l-lum għedin f sitwazzjoni fej għaw bizzejiet opportunitajiet u distrazzjonijiet biex il-politika ma mm, nipqawx natu kaza, Li, <Five> u ma minn <pressing in> tix <West> edha jem. Mux jek għandek seba u d-dimi zaħza illi ma jridux jafu, it-li l-ohra u maħi d-deċidu x-sej sir mil-pajis. U b'dej u maħi kun. Et-tifem, ġivir da' seba jien inklus. <gezeverHiness> Fimt <Nine> et-teħallu f-dej it-li ta' l-ohra għall-argumenti ġiviri. <s> ma <Murray> nasibx li huwa proċess <frogoples> linjari. Naħseb li jinti meta jkollok xaġa li jgħadaqsek, daqsek nifdet l-eru fil-soċieta għana da kemmu l-partiġanizmu palma kien per eżempju jidna fl-iskja fitu l-Amerika li nisa ma kellom xil vot biex sama l-ebolixnistu s-safraġet u waslu biex kollom ir rizultati li samna l-lambat eventualment waslu għal-jom. Kelle ħafna periodu fe konem interes bir, un bat dizinteres, bat isun tilef kollox, un bat isun trebaħ kollox Sa ma fl-axħar timbidel il-kultura, naħseb il kultura ja waħda mill iktar affarijiet diffiċli Li tesor ċità minn soċieta u mwix traġiet l-injari. Titkellem ma' zazax li talem fu. Semmeklu li verdi ċiri jgħat fissillabu. U għanna, għanna setta pożiji politiċi. Allura bil-fors ikolli nitkellem fu l-politika, partiġana, għax kifat li kisemmir blu l-ahmar fijom. U ma' fost liktar poeziju li interesawu. Għifiri il politika bil-kapitlu P jena <تصفيق> <تصفيق> في, في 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 الكلمة الجنوينه تحت انترسهم إما من بعد اهي دا نووس انتم مثلا انتليجنسه لوال تناسوا البارتيجانيزم اها يا دوليا مارجي كوليشنا انسام مارجي بارت مننا الهاجة Iġveri da' kuwa Il-sentiment. Il-sentiment li jattirċivi me ta' meta' Ta' minn jitkellem, sa' jkoll il-kwiet li jkunu parteċipi f'xi partit u probabli għajdu l kwiet missa' niftaħ f'da' dibattitu ta' xsib hiles. Per l-kollex waqqafna grupp jismu xsib literalment. Li n-diskutu il-politika, iġveri kollox. Imma minna ma minna ir-maħanna irbit bit maċi partit l-ideja i li nixprunaw l-studenti lejn il-ħsib kritiku. Sabiez. Tifem, imma xaħġa li. Il-kulleċ, bħala parti mill curricular program taħħom, ġivri parteċipaw fiħ. U x-format jihu ġivri? Il-format li jihu huwa diskussjoni bejn l-studenti, ġi li nħallu li l-om jiddiskutu minn arman ġibu l-ħat, tipo abort u kollok diskussjoni d-dumxisatej, Dakali, kien highlight, li l-omjn u manġibu l ħadd fħem fis manġibu xie adulti, otti provaj prietka, ħallu li l-om. Dikali, jakin, jazd l-izbah wahda. imma ġie l-inġi buespert fil-qasam. Sewa jew jew iġi xie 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 jintervistaw xie spert. Jau, jau, xie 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 spert. Jau, jau, Jew nġil nġibu mistidem u jħedun biex u nġibu li juħor li jasib bil il-maqlub imma eħe, bdejna dal-ħars ninn namlu għad il-ħagġa. U em interes fija? Iva, em interess fija li bada baqa jizdit matul l Sa, ġvri, il-konklużjoni tijak, taċħat li t ħafna maħafna zazah. Il-raġun li zazah mu miexat jiparċa, mu xiet parteċipaw fil-politika, Għax di, dini nimma spieċ f'moħħi moħi ta' għalfejn t tiġri u għandik naħseb interess, naħseb li hija ħagħu objektiva Oġġettivament. obġet, obġettiva, obġettivament, obġettivament, li għax ħagħu obġettivament ħazina li jekkunem wis disinteress fizzazax, U għallura, ħafna drabi nsibni naħseb isma di għalfejn edha t-iġri, għalfejn daw dan nuqqas ta' interes. U s-sissa s-sibt biex għad n-numru ta' raġunijiet, wahda jgħalli il-partiġanizmu dejja u jħossu li jisa kważi battalja mitlufa li t-tħol fil-politika, għax jisa dominata minn mill aħmar u l-blu, u memx spazju għall-ħna uħrajn. un minn jaħseb li jista' jkollu ħajja tajba minnajr ma jkollu involviment fil-ħajja pubblika għax ta' ta' opportunità. nies dik hu nies jiddeċidu hekk li ħajja tajba nipprova ma jkollix naqsam mal-politika. Ironikament hija żbaljata imma u li l-nifsi l-ewwel wieħed għax il-ħajja tajba ħadd tiġi influenzata minn min involut fil-politika. ماذا اطلعنا